Diversi persuni li għamlu kuntat ma' Net News esprimaw rabja tagħhom għu dak li tħabbar fl aħħar sijat e kif minnar l-erba li ġej se jitħlu fisseħ restrizzjonijiet ġodda marbuta mal l Diversi familji kellom pjanijiet li għara tan ta' sagrifiċu minn ħabbar pandemija tal-Covid-19 ma' tu sajf jisifru. Iżda dawn il-pjanijiet et jisfumaw fisċen e kif hemm numru ta' persuni li għaddu mux imlaqba bizzewġ dozi tal vaċċin u konsegwenza ta' dan ma' jistawx isifru. Persuna partikolari għal-tinna li la' mill ħar ta' ġunju titlob sabiex it-tifel ta' ħajjina ta' t-tilqima. Iżda dan għadu sallum ma natax l ewwel doza. Ja saħet li kikul l-autoritajt tas saħħa l-aqmu li l-bina l ewwel sallum kienu imlaqam u kienu kun jistaj sifer. Situazzjoni t-simni għet jaddu diversi maltin li jiexu barra u kellom pjan li jġu u il-vaganzi il taħħom f'pajizna. Personu li t-kelmu maħna esprimew rabja taħħom e kif dan kollu u għu tonu għassa pjanar minnaħat tal-gvern, mod partikolari minnaħat tal-Ministeru tat turizmu pjanar ħazili minnħabba fiħet jispicċaw i batu għuma. il partit Nazjonalista permess tal-COVID Action tim kien ilu jisħaq dwar l-importanza ta' screening aktar riġdu fil-portiet Maltin, kem dak blajru kif ukoll bil baħar Minnar l-erba u ma il-persuni li għandhom ċertifikat tal vaċċin kontra l-Covid-19 li jistaw jitlu f'pajizna. Waqt konferenza tal-ħabaret il-li s il-ġimma ġi spiegat il-li biex titħol f'pajizna ma dux bizzajet PCR test izz-za persuna tritkun i-vaccinata għajr atfal ta' taħt 12 sena. Minna l-erba u kol il-gvern id-deċida li sejkun etjal u l-skjel tal-Inglis fil-gżer Maltin u għalli disa skjel kallum diversi kazijiet tal-virus fl-ħarjem.